Fis-snin 60 il-Knisja kienet determinata li ma tħallix lil Don Mintoff jakkwista l-poter u saħansitra imponiet l-interdett. Din l-oppożizzjoni tal-Knisja laħqet il-qofol tagħha f'diversi attivitajiet tal-Partit Laburista, fosthom fil-meeting li Mintoff ipprova jagħmel fil-Pjazza tat-Tuk nhar il-Ħadd 21 ta' Mejju 1961. Dakinhar l-Awċin kienu mxewxa biex jisfrattaw il-meeting li kellu jkun indirizzat fost l-oħrajn minn Anton Buttigieg, Patrick Holland u Don Mintoff. Malli l-laburisti kienu tilgħin fid-direzzjoni tat-Tuk beda l-ajjat ta' waslu l-dewwa tal-Knisja. Kif bdew jitkellmu l-kellima laburisti bdew jindaqqu l-qniepel tal-Knisja ta' San Ġagbu li hemm fl-istess pjazza. Id-daqq tal-qniepel, it-tisfir ta' sfafar, l-ajjat u twerżi intensifika meta l-perit qam biex jitkellem. Jiena ngħidlu minn hawnhekk il-Sir Michael Conti li missek tikkundanna huwa kif tħalli nies proċettati ma jifhmu xejn u ma jemmnu xejn jisservu bil-Knisja bħalma qegħdin jagħmlu issa idoqqu l-qniebel biex ma ħallux id-demokrazija taħdem. 51 sena wara din il-ġraja sewda waqt li Don Mintoff kien qed jingħata tislima nazzjonali, l-istess Knisja ta' San Ġagbu f'Għawdex daqqet għal darb'oħra qniepel. Din id-darba mhux biex tagħmel disprezz lil Mintoff iżda biex issellem il-memorja tiegħu. Il-memorja ta' politiku li kien deskritt mill-Arċisqof ta' Malta Pawlu Cremona bħala wieħed li jaqqat il-kman ta' Ġesu biex inħobbu lil proxmu mal-pjan politiku tiegħu. Over.